Fid-dawl ta' oppożizzjoni negattiva u li mifnija bil-mibeda personali, il-Prim Ministru Roberta Bela waqt il-programm Paperscan għal kif l-oppożizzjoni nħakmet mill-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista. Il-mibeda personali, ġifieri jiena dak li rajt waqt il-festi tal-miliet. Preċiżament madwar il-jum tal-miliet. Li tara inti oppożizzjoni li nħakmet mill-fazzjoni estremista tagħha. Jiġifieri llum feċ kap ieħor tal-Partit Nazzjonalista, qed naraw il-Karola Aquilina li ħawver il-Partit Nazzjonalista, imma tara attakki li saru fuq ministri tal-gvern, fuq il-familji tagħhom, fuq in-nisa tagħhom. Jiġifieri waqt il-festi tal-miliet, il-Partit Nazzjonalista emmen illi żewġ ministri tal-gvern illi ma jaqbilx magħhom politikament lil Clint Camilleri u lil Silvio Xkembri, flok ikkritikom għal-ħidma tagħhom kif għandu kull dritt li jagħmel u tagħmel sew l-oppożizzjoni li jkollha l-kritika kostruttiva ma tafx tagħmilha, tax jaħduhom f'inkjesti. Dan b'referenza għall-attakki li saru fuq ministri u l-familji tagħhom fejn infetħu qatta inkjesti fil-konfront tagħhom bil-Prim Ministru jsejjaħ dan bħala abbuż mill-inkjesti maġisterjali u l-proċess ġudizzjarju. Il-Prim Ministru ddikjara wkoll li huwa jaqbel mal-pubblikazzjoni ta' kull rapport tal-inkjesta. Dan minkejja li l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jispinja l-inkjesta 17 Black u jikdeb li hemm xi membri tal-Partit Laburista involuti fiha. Kien hawnhekk li l-Prim Ministru rrifera għal ħtieġa ta' riforma fl-inkjesta maġisterjali fejn għalli dawn għandhom għan li jfittxu il-verità, billi fil-waqt li jinqabad il-ħażin għandhom jinħelsu it-tajbin. Dr. Bela qal li hemm nies innoċenti li qed jiffaċċjaw proċess ġudizzjarju, anke jekk m'għandhomx jaqsmu, u proprju għal dan il-għan ir-riforma hi meħtieġa. L-Partit Nazzjonalista qed jgħid li r-rapport m'għandux ikun sigriet. Jien ngħid mhux tal-rapport m'għandux ikun sigriet imma mmorru passi żjed minn hekk u naraw issa r-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq dan il-punt se tkun ukoll jekk u xal darb'oħra se jmur lejn l-ipokritiżmu li jgħid l-għandu jkun pubbliku biss dak illi jaqbillu, jew li forsi jaħseb illi jaqbillu għax mhux neċessarjament Simon Busuttil se jkollu dak illi jemmen illi xtaq illi jasal għalih. Però rajna mhux biss inkonsistenzi u ipokritiżmu imma jiddispjaċini nuża l-kelma gideb min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. U hawnhekk fejn toħroġ biċ-ċar id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Hekk kif il-waqt li l-Partit Nazzjonalista jrid jixħed lil kulħadd il-ħabs, il-Gvern jiffoka ħidmietu fuq il-policies li jtejbu ħajjet in-nies. Fid-dawl ta' dan il-Prim Ministru għalaq l-intervent tiegħu billi ħeġġeġ lil kulħadd jingħaqad miegħu nhar il-5 ta' Jannar għal attività politika b'differenza.